Xini, l-iktar ħaġa disgustanti fl-opinjoni ta' Morrit, naf. Tix ħaġa li għamela kullħat, maħra jiddilkom, għax ma' nafxu saċnu za' l-kelma l-kelma zaħt. Meta jkun għaddeg xaħad bil-karotza. Sew. Ujtella. Ujobżoq. Ma mux tobżo, dik il-ma u mjukis, mux disgustanti. Ġifir, nisa ħajċini bil-b, jow le. Ma disgustanti, jek toltok. Le, ma tara mal-art. San. Ma jinti do tara mal-art, jek għaddej bil-karotza. Ġa, le, mux inti. Ġili teħillek mal-windscreen, eżempju. Jena l-lum, kważi għasanna l-fejn jihdu telefonata, da, kemmi ħalsu li jirraġġo. Sorry, sorry. Uġili, Kieku xaħat inkun jgħat fi trafik u jobżoq li dik it-tibta besqa u tiġina mal windscreen. Taraw daw il-videos li jibdaw jiġru warajhom bil-bxi ħaġa. Isman, jien ġieli nkun ma niflaxu dan il-lima tiegħi stess.